Biż-żieda fil-prezzijiet li qed nesperjenzaw bħalissa f'pajjiżna mhux qed nifilħu nħallsu għall-kura tas-saħħa mentali, sostnew dan ma' Net News numru ta' persuni li spjegaw kif qed ikollhom jażlu bejn xirja ikel biex iqiegħdu platt sħun fuq il-mejda għal uliedhom jew biex iħallsu għas-servizzi tal-kura mentali li għandhom bżonn. Sondaġġ xjentifiku mwettaq mill-Gazzetta Illum wera kif 65% tan-nies li għaddew jew għaddejjin minn sfidi ta' saħħa mentali spjegaw li ma jistgħux iħallsu għal servizzi ta' kura minħabba l-prezzijiet esaġerati, servizzi li jvarjaw minn psikjatri, psikologi kif ukoll mediċina. Dan fil-waqt aktar minn 46% tal-parteċipanti jemnu li hemm bżonn titjib fl-aċċess għas-servizzi tas-saħħa mentali. Dan l-istudju qalu ukoll li l-aktar li qalu li ma jaffordjawx is-servizzi relatati ma' saħħa mentali huma dawk l-individwi li għandhom aktar minn 51 sena, iżda dawk kollha li għandhom aktar minn 65 sena jużaw l-aktar is-servizzi tal-gvern u mhux dawk tal-privat. Intant is-sondaġġ ikompli juri li l-użu tas-servizzi mingħand il-privat huwa ta' aktar minn 73% fost iż-żgħażagħ, hekk kif titinqas minn 18% biss ikunu li jagħmlu użu mis-servizzi provduti mill-gvern.